I see the dawn of a new beginning. This time we can go home. I hear the streets of tomorrow calling. I go where you go. 'Cause we belong to something. We belong to something new. In the midst of a midnight hour, you said to me, we are a different kind. Oh, like we've been kissed by a higher power, saying komment fuq il-logħba ta' għada u messaġġ lill-partitarji. F'kull logħba diffiċli, derbi diffiċli, nwedukom li nagħtu l-100% tagħna kif dejjem għamilna u naħseb li sa jerġa' naqbad nilagħbu futbol tajjeb u kollox nemmen li għandna xi dejn magħhom u rridu neħilsuh daw biex nibqgħu ġifieri niċċallenġjaw għal kampjonat u da jkun pass importanti da jibra xan qottini l-għamdu koll dill-loba jien qasmu l-punti jien ħagġeġ li kom il-supportet biex kunu għarajna kull jien u kull moment kif għamiltu għalmenu dis-sena illi għakam għata raffari kienu ġejja għazina ċej, għasab nħedġu partitari il-daw għiveru ma partitari li bil-bidu tal-għu l-loba sawara l-oċċu l-loba għaw dijemem l-klabna u deċ l-klabna Malta jek jistaj kunu ħedġu ktar nies jissapport jawna u jiġi xieġri Għon il-sopporti għaw il-team għal-ma dijem għamiltu, u ta' dan ixtiqni ringrazzja fuq sem il-players. U nemmen li jekk nibqgħu naħdmu kif qegħdin bħala team wieħed aħna s-sapporti su kumitat għandna nieħdu piċiri ktar qudiem. L-logħba ta' naħseb kulħadd jaf kemm importanti għal dan ir-raħal l-logħba kontra l-ġirien fat-taxxin naħseb hija importanti wkoll għat-titlu tal-premier. Il-partitarji għamilu vera Paulist, naħseb għandu jitla, jissapporta il-team biex iċċelebraw wara anka għal-mejja.